Ministru, Dr. Lorenz Gonzi, darba kont qiegħed niddiskuti miegħu, kien persuna li jpejjeb dak iż-żmien u kien irrakkontali li biex naqta sigaretti kont kien iħalli l-pakkett ta' sigaretti ħafna l-bot minnu. U kien iħalli fl-intrata u kien jgħidli biex noqgħod immur. Għalli nsellimlek Dr. Gonzi u Sinjura Kate Gonzi u ma nissew ħafna minn qalbi jina u Romina nsellmulkom. U festi tajba. Imma tinġib eżempju, dak li qed tajt inti, voldi risa qed ikellimni persuna bħal dak u baqgħet f'moħħi di. U din hija vera, illi qed tħalli xi ħaġa l-bot. Tafxeni kulħadd ħafna nies għandhom illum open plan il-kċina mal-living room. U allura ikollok is-sufan u warajk ikollok il-kċina. Iġġib ħdejk affarijiet biex almenu in the first place. Imma almenu iġġib fejn sufan. Però di xi ħaġa li tgħin ħafna li jiena nsiba tgħin ħafna. Li meta nagħmel perjodu edha forsi edha naqra żgħira relax fuq is-sofan u edha bil-qiegħda kif qed jgħid kallek inti viċin il-kċina, viċin iktar se jkollok kif taqbad dik ix-xewqa li ħadd tiftaħ il-kabord u ħasib pakkett wara l-pakkett ġej f'qalb il-kiltu u forsi ġej ftaħ xi ħaġa ora. Jien insiba tajba ħafna. U Karġi li jgħidli ħadd ħallini hawn. Nagħmilha. Li ngħid daqshekk ċaw ħanitlaq jiena. Biex mux norqot, mur fis-sodda. Jew inkella sbarazza li kellu raġa ma tkunx idejka. Mur fis-sodda, għax fis-sodda naf li ħanitla fuq. Mhux se terġa' tinżel. Mhux terġa' ninżel. Ma ħantela xejn miegħi li fl-ilma u naf lek għandi għabli xi ħaġa x'nieħu. Jien ma tinżilx imma dajni tellaj xi ħaġa. Ħanati pareri ieħor ta' riżoluzzjoni. Lek ħana m'hemmx għalfejn ngħid lilu kif kolli nintela xi ħaġa tajban tillaqħajjien. Ħanati pareri ieħor ta' riżoluzzjoni Romina. Għax dan il-kontra tal-għax insemmu, mela, għandek min imbagħad jgħidlek jiena kieku rrid nista' nagħmel l-exercise fil-għodu kieku ma nibqax nitaxxex fis-sodda. Għal min jibqa' jitaxxex fis-sodda u jaf li dak il-ħin jista' jużaha l-exercise, ħanti parir jagħmel alarm fuq il-mobile pereżempju, ma jagħmlux kdieħ. Jagħmlu faċċata biex titqum mis-sodda u tmur titfih. Inkella il-mara r-raġel jew min ikollok dejk ħajibda jkanta il-kantalini għax qajjimtu wkoll. Inti bla marit qomt fejtu u once li qomt mis-sodda normalment il-ġurnata erbaħta għax diffiċli terġa' titfi l-mobile u tmur torqod. Hemm min jagħmilha, il-maġġoranza laqgħa. Jew forsi terġa' tava snooze.